simply the best huwa l-poplu Malti Wawċi. Mawx aqwa minnkom. Fl-istrina ta' din is-sena il-poplu Malti Wawċi reġa' wera biċ-ċar il-valuri ta' solidarjetà u ġenerożità li ħaddan. Dan għaliex inġabret is-somma rekord ta' aktar minn 3,600,000 euro. Dan ifisser differenza ta' aktar minn 200,000 euro meta mqabbel mas-somma tas-sena preċedenti. Li l-istrina ta' din is-sena kienet se terġa' tkun suċċess derċar mill-bidu nett, iżda mal-ħin ħafna bdew jemmnu wkoll li setet tinqabes is-somma fenomenali tas-sena li għaddiet. Dan mod partikolari f'mumenti fejn bdew deħlin il-flus minn attivitajiet li saru matul is-sena bħal funrun u orkestra. F'din tal-aħħar biss inġabru 214,000 euro. Din kienet l-ewwel istrina li saret taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta Mary Louise Koleiro Preca. Mill-atmosfera aktar kalma tal-palazz, il-President għamlet xi ftit riflessjonijiet ma' One News is-sibt wara nofsinhar. Għalija din hija turija oħra ta' dan il-poplu distint Malti li kull darba jaffaxxina lil kulħadd. Kif kapaċi jinsa kollox u jiftakar biss f'daw kutu li għandhom bżonn l-ispalla tagħna l-koll. Il-President tkellmet kif kienet avviċinata minn persuni fil-bżonn illi talbuha biex fisimhom tgħaddi ringrazzjament lil min ta' donazzjoni. Irċevejt ukoll sens ta' gratitudni u apprezzament lejn il-poplu Malti Wawċi li għal darbora reġa' wera li għalih is-solidarjetà hija l-ewwel valur li joff. Il-flus miġbura se jmorru għal Malta Community Chest Fund u għal proġetti ta' qdiet volontarji li jaħdmu ma' persuni fil-bżonn. L-istrina kienet possibbli wkoll grazzi għas-sem ta' mijiet ta' volontiera li ma' tmiem l-attività infexxew fajta komuni ta' Viva Malta. Viva Malta!